Id-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo mill-fazzjoni tal-eks Kap Nazzjonalista Simon Busuttil għamel diskors fil-Parlament sabiex jitkellem dwar il-ħsara li qiegħda ssir lill-Partit Nazzjonalista mill-Kap Nazzjonalista Adrian Delia u l-ftit deputati ta' madwaru. Botti lejn Adrian Delia, Ivan Bartolo uża l-metafora ta' Borg Ġebel sabiex jiddeskrivi l-istat imkisser li jinsab fih il-Partit Nazzjonalista. Partit immexxi minn Kap li għandu akkużi li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. Imġiba inaċċettabbli għal Ivan Bartolo. Trid tkun bla qalb tara partit borġ Ġebel u l-imġiba tiegħek tkun waħda inaċċettabbli. Ivan Bartolo ingħaqad mad-deputati nazzjonalisti Jason Azzopardi u Claudette Buttigieg li qalu li d-deputati nazzjonalisti Kristy Debono u Hermann Schiavone qegħdin jagħmlu ħsara lill-Partit meta riedu kamra bla flus għall-Partit Nazzjonalista mingħand Jorgen Fenek u ltaqgħu miegħu. Dan meta l-Oppożizzjoni kienet allegat li huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black. Ivan Bartolo minkejja ma semmix lil Adrian Delia u lil Kristy Debono ikkritika l-mod kif din il-laqgħa saret bil-moħbi tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Ta' nies illi aħna niltaqgħu bejn erba' ħitan u nħawdu bejnietna. Ivan Bartolo li ma rridx iċedi s-siġġu parlamentari tiegħu lil Delia qal li fil-partit hemm sitwazzjoni fejn hemm min qed jgħaddi b'gaffa u jinsa lill-oħrajn fl-istess partit. Min isir gaffa u min jaffeċ fuq l-oħrajn u għaddiju sħabek il-membri tal-Partit u l-Partit jirriflettu dawk ukoll parti minnek. Qegħdin fi stat tal-biki qal Ivan Bartolo lejliet appuntament elettorali għall-Partit Nazzjonalista. Sena u 7 xhur wara li Adrian Delia ħadd mexxija tal-Partit fideh l-inkwiet ma waqaf qatt. Bil-fazzjoni ta' Delia ma tara xejn majn mal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Qegħdin f'stat tal-biki. Ivan Bartolo botta lejn Adrian Delia qal li kien għażla ħażina u għamel akkuża li ġie elett bingan. Fil-fatt fl-elezzjoni għall-ħatra ta' Kap, Christy Debono, ir-raġel ta' Kristy Debono, uża prokuri b'firem folots biex seta' jiġbor dokumenti tal-voti ta' tesserati għall-elezzjoni għall-ħatra ta' Kap tal-Partit Nazzjonalista li waslet għall-ħatra ta' Adrian Delia fit-tmun tal-Partit. Għall-għażla ħażina li jsir, forsi wkoll għax tkun ġejt elett b'mod ingannat. F'ġimgħa ta' maltemp kbir għall-Partit Nazzjonalista, Ivan Bartolo botta lejn Kristy Debono qal li nħolqot maltempata u ħaqqat ix-xarrab jekk ma jkollix umbrella. Metafora li juża sabiex jgħid li Kristy Debono għandha tirreżenja wara li iltaqet ma' Jorgen Fenek u talbitu kamra b'xejn għall-Partit Nazzjonalista. Min joħloq maltempati, Sinjor President, issa jistenna li jixxarrab. Jixxarrab bix-xita. U allura min jixxarrab u ma jkollux umbrella, jiena ngħidlu ħaqqu. Jew ħaqqa. F'bott oħra lejn Kristy Debono, Ivan Bartolo qal li kieku tirrispetta l-Partit tirreżenja. U kieku vera tħobb l-organu minn fejn inti ġej, minn fejn inti ġejja, minn dak l-organu li jien qed nirrappreżenta, allura jien bil-fors jekk jiena l-imġiba tiegħi mhijiex etika, jekk l-imġiba tiegħi mhijiex kredibbli, jekk jien qed inħammeġ lilek, jekk jien qed inħammeġ lil sħabi, allura hemmhekk hija ikolli warab f'ġemp. Ivan Bartolo tkellem fil-plural u qal l-unika tama ili jtiru mill-politika. Botta lejn Adrian Delia u Kristy Debono sabiex jirriżenjaw. It-tnejn qegħdin jiffaċċjaw akkużi serji b'Debono titlob kamra b'xejn mingħand negozjant li kien fil-mira tal-Partit u Adrian Delia b'akkużi ta' ħasil ta' flus. U allura dak ix-xaħat li żbalja għandu jwarrab, għandu jitlaq. U allura itiru l-barra mix-xena. Dik hija l-unika tama. Id-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolo qal li għax huwa tkellem il-verità wara d-diskors tal-ħamis fil-għaxija se jiġi kritikat. Il-bniedem li ma jaqbillux jisma' dak li jrid ħafna drabi mbagħad ngħidlek. U forsi jiena wkoll hekk ħajġri li wara dan l-aġġornament imma mhix problema. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.